Il-Partit Nazzjonalista se jibqa' jagħmel xogħlu u jħares l-interess tal-poplu Malti Wawċi. Dan qalu il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija meta s-sibt kien intervistat mill-ġurnalist tal-Malta Today Kert Sansone. Fost l-oħrajn Adrian Delija qal li l-ebda attakki u allegazzjonijiet fil-konfront tiegħu mhux se jxekklu il-ġlieda kontra il-korruzzjoni, il-ġlieda għas-sewwa u l-verità. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal ukoll li qatt ma jista' jkun hemm prova fil-konfront tiegħu ta' azzjoni imsejħa bħala wrongdoing. Qatt ma jista' jkun hemm ebda prova li tinġieb fil-konfront tiegħi għax jiena qatt m'għamil xejn, moħħi mistrieħ u dejjem qatt jekk ikun hemm xi ħaġa li għandha x'taqsam ma' wrongdoing, mhix kwestjoni ta' jien, kulħadd għandu minnu fih jirreżenja. U jekk ikunu nies madwari huma min huma inġelhom jien jew inneħħihom jien, u mhux sa tiġri għax jekk tajt jekk tfisser li qed tikkontempla, però kieku tkun xi ħaġa fil-konfront tiegħi irrid nirrispetta l-istess dettami. Però mhijiex sa tiġri għax ma seħħitx. Però U qatt mhux sa seħħ. Adrian Delija qal li mhux l-ewwel darba li l-Gvern Laburista u l-midja tiegħu joħorġu b'allegazzjonijiet kontrih li mhumiex veri sabiex ixekklu l-ħidma kontinwa tiegħu u tal-Partit Nazzjonalista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista qal li quddiem dawn l-iskandli kollha li qed jifnu l-Gvern Laburista u quddiem dan kollu Robert Abela jibqa' ma jiddeċidix u deċiżjonijiet jibda joħodhom biss meta jkun daru mal-ħajt. Mela Robert Abela mhux qed jieħu deċiżjonijiet. Robert Abela qed jitqiegħed daru mal-ħajt illi bil-fors inevitably l-affarijiet iseħħu għax il-ħażin ħajtla fuq il-ilma. Għax il-ħażin li tkun għamilt qabel, it's gonna catch up with you. Robert Abela kien ilu jaf minn Novembru bid-dil skandalus tal-Montenegro u maħal ebda azzjoni lanqas ma ddeċida li keċċ l-eks kummissarju tal-Pulizija u minn flok daħlu bħala konsulent. Robert Abela ma jiddeċidix u għal dan in-nuqqas qed ikollu iħallas il-poplu bir-riskju li ma ngħaddux mill-eżami tal-Manival b'teddida għal eluf ta' impjiegi taż-żgħażagħ u l-professjonisti tagħna. Il-fittur ħankunu qed ħarsu lejn sfortunatament it-test tal-Manival li jfisser xiex it-test tal-Manival. Illi hemm eluf ta' nies illi qed nipperikolawlhom l-impjieg tagħhom. Ejja nkunu seri, ejja nifqu mill-ispekulazzjonijiet. Ħana ma stedina Robert Abela. Stedina lill-Kummissarju ġdid tal-Pulizija. Ejja nifqu nispekulaw. Jekk hemm prova, ixini kontra kull politiku tittieħed l-azzjoni minnu fih. Jekk ma tittieħedx imma ejja nifqu imparlaw u nisparlaw bejnietna. Fost l-oħrajn il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-Kabinett Laburista jinsab investigat minħabba li ħadu l-miljuni għall-użu personali biex jagħmlu reklamar fuq il-medja soċjali tagħhom. Fil-messaġġ tiegħu Adrian Delija appella biex il-poplu jingħaqad mal-Partit Nazzjonalista għax il-Partit Nazzjonalista tjuri politika ta' fejda u politika ġusta li servi tassew lill-poplu Malti u Wawċi. Billi naħdmu flimkien, billi fejna minna ħażin fil-passat nirrikonoxxuh, niskużaw irwieħna, nuru li aħna nbdilna, nuru li lesti illi ninżlu għand in-nies, illi nservu lin-nies, biddilna l-istatut. Terbħilhom il-fiduċja tagħhom? Ħanamel minn kollox u għandi fiduċja li iva għax kull grupp jew persuna jew organizzazzjoni li ntqajt magħha bdejt dan ir-rapport u inkoraġġit jekk hemm irrida tajba li flimkien nistgħu naslu l-qudiem biex nitilfu wkoll dik il-losing streak u nibdew nirbħu naqra fiduċja tan-nies. James Auranellu, Net News.